Fir-Rabat, il-mexxej Laburista Joseph Muscat insista li ma jridx jgħix f'Malta kif inhi llum. Ħarsu lejn xulxin. Ftakru fil-familji tagħkom li hawn magħkom. Ftakru fl-eżis tagħkom li hemm id-dar. Dan huwa t-tip ta' pajjiż li triduhom jgħixu fih. Jien minn qalbi ngħid le. Fil-waqt li minn meta bdiet il-kampanja elettorali Muscat qal li l-għada tal-elezzjoni għandha tkun ġurnata bħall-oħrajn, fir-Rabat Muscat dawwar id-diskors u qal li l-votazzjoni tad-9 ta' Marzu mhijiex sempliċement elezzjoni bħall-oħrajn. Mhux sempliċement elezzjoni li tiġi u tmur, iżda bidla fil-mod ta' kif isiru l-affarijiet. Dak li ilna nistennew bħala pajjiż li verament insiru Ewropej. Fid-diskors tiegħu Muscat li ilu jimmilita fil-Malta Labour Party 20 sena għamel mistoqsija partikolari. Kemm weġġajna lil xulxin għal xejn f'dan il-pajjiż? Nies jiġġieldu jinfirdu fuq affarijiet li żmienhom għaddew mar. Kemm se ndumu sejrin hekk? U minkejja li l-esperti u l-istudji kollha gidbu lil Muscat li ilu għal dawn l-aħħar jiem jallega li teżisti xi tip ta' relazzjoni bejn il-Power Station ta' Dellimara u r-rata tal-kanċer f'pajjiżna, għal darb'oħra Muscat reġa' rrefera għal dan is-suġġett. Id-dritt li uliedna ma jimirdux minħabba d-deċiżjonijiet ta' ħaddieħor huwa tagħna il-koll. Ironikament, fil-waqt li Muscat beda jappella għall-laqda u jirrepeti l-slogan Malta tagħna l-koll, dawk ta' qudiemu ħasbuha mod ieħor. Għal raġuni li sa' issa għada mhix magħrufa fil-waqt li f'Ħażabbar kemm il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil kif ukoll il-Prim Ministru u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi waslu l-messaġġ tagħhom. Fir-Rabat qabel Muscat indirizza lill-attivisti Laburisti ir-raġel tas segretarja eżekuttiva tal-Labour Party, Roberta Bela, li lanqas biss huwa kandidat għall-elezzjoni ġenerali. F'diskors ta' 20 minuta l-avukata Bela qatt ma rrefera u semma lil Muscat, iżda għażel li attakka l-gvern u l-finanzi tal-pajjiż. Roberta Bela qal ukoll li mal-Partit Nazzjonalista l-interess partiġjan jirbaħ fuq l-interess nazzjonali. L-interess partiġjan rebaħ lill-interess nazzjonali. Bela fetaħ attakk dirett ukoll fuq il-PBS u faħħar id-direttivi li ħarġet l-awtorità tax-Xandir aktar kmieni din il-ġimgħa.